Nilqawkom lura għal-programm Netejjem il-ħin tarilna imma xorta waħda llum ħanamlu kollegament ma' Matteus Grasso anka permezz ta' Skype. Mela, ma nafx hekk Marija Abdilla, anzi mela ħanibdew ħanaqilbu s-suġġett. Ħammorru Marija Abdilla li l-ġurnalista għana mill-qorti. Rej, bonġu nsellimlek. Nsellimlek fil-fatt hawnhekk mill-qorti bil-mod il-mod hawnhekk diħ lin-nies ġmielhom ukoll passoltu għal diversi seduti u kawżi li jkun hawnhekk. Xemm interessanti Rej illum il-qorti? Illum il-qorti li hawn interessanti hawn il-każ tkompli kompilazzjoni dwar il-fil ta' Hugo Ketkuti. L-aħħar seduta li kellna mhux il-ġimgħa l-oħra ma ta' qabel kienu xedu diversi tobba patoloġisti dwar il-każ. Ovvjament kif nafu l-kompilazzjoni hija fil-konfront ta' Bojan Ċmelik, is-serb ta' 35 sena li tiġi akkużat bil-qtil ta' Hugo Ketkuti li kellu 52 sena. Hawnhekk dan huwa l-każ, ovvjament il-każ li mistenni jiddomina x-xena fil-qorti llum barra kawżi oħra li jkun hemm, però ovvjament wieħed jistenna coverage ta' dan il-każ verament importanti u li kien ħassat ukoll il-diversi nies Malta. Rej, il-bieraħ dalodu anka fil-gazzetta rajna ovvjament ir-rapporti tiegħek mill-qorti il-bieraħ u kien hemm fost oħrajn anka sentenza interessanti ta' persuna li għax bidlet anka ħajjita tnaqset is-sentenza tagħha. Hija normali li jkun hemm anka sentenzi bħal dawn fil-qorti? Iva, il-qorti hija normali. Fil-fatt anki meta kien ġudikat fl-ewwel qorti fil-qorti tal-Maġistrati ukoll kien ra dawn l-affarijiet il-Maġistrat. Kien ra dawn l-affarijiet li beda diġà miexi fit-triq it-tajba. Però mbagħad ovvjament sakemm sar l-appell il-bieraħ l-imħallef Consuelo Xerri Herrera mill-qorti tal-appell rat li il-progress baqa' jsir b'mod maġġel. Fil-fatt dan għeleb nistgħu ngħidu l-vizzju kollu għeleb il-problemi ta' droga u llum nistgħu ngħidu qed jgħix tajjeb qed jgħix ħajja normali, ovvjament baqalu issa jrid jagħmel 9 xhur minn 30 xahar ħabs. Issa jrid jagħmel 9 xhur però kif ovvjament esperiment ruħha wkoll l-imħallef Consuelo Xerri Herrera Patrick Gatt ta' 45 sena minn Birkara għamel kambjament kbir f'ħajtu, kambjament li ovvjament swiru tajjeb għax fl-appell hawnhekk issa minn hawn ftit xhur oħra ovvjament ikun raġel ħieles u raġel liberu. Ekku, bla dubju hija sentenza interessanti ħafna u li tagħti anka kuraġġ il-persuna anka wara l-qorti tkun rat li bidlet ħajjita. Grazzi ħafna. Rej, ma nafx hekk hemm xi ħaġa oħra inti min-naħa tiegħek li xtaqt tgħidilna. Fil-fatt li rrid ngħid forsi ta' malajr rigward dan il-każ li qed kif semmejna ovvjament il-qorti għadet fuq nies ta' ċertu esperjenza, persuni mill-Caritas, psikoterapista, tobba, ġifieri dawn qalu wkoll fix-xhieda tagħhom li baqa' jattendi regolarment, il-Caritas baqa' jattendi u ovvjament dak ilu kollu ta' ġid mhux biss ta' sentenza imma wkoll biex kollu futur aħjar f'ħajtu. Grazzi ħafna Rej Abdilla tal-li kont magħna aħna minn ġimgħa l-oħra nkan nagħmlu kollegamenti miegħek dwar dak li jkun qed jiġri fil-qorti. Grazzi lil Rej Abdilla l-kumplament tal-ħidma it-tajba tistgħu issegwu anke r-rapporti ta' Rej Abdilla fuq netnews.com.mt. Mela ħanamlu l-kollegament, il-kollegament favorit tiegħi ma' Matteus Grasso. Matteus, insellimlek. Insellimlek u Roberta, kollox sew? Tajjeb ħafna inti, semmaw li ħafna dal-kollegament jien. Kena problema bil-linja dal-għodu, missa tekniċi tijak u għarrajt. Ma jimportax. Nirringrazzaw il-daw kolla, il-tekniċi kolla. Matteus, inti il-ġimgħa l-oħra, il-ġimgħa ilu naħseb, tkellimna insomma x'għandna nagħmlu. U kellmuni ħafna fuq dal-kollegament li qegħdin nagħmlu flimkien għaliex itihom ħafna pożittività l-kumplament tal-ġurnata. Grazzi lilek u lilhom mela, prosit.
fil-fatt li rrid insaqsuk Matthew forsi hija domanda wkoll ta' ħafna min-nies u anke tiegħi. X'jista' wieħed jagħmel ikun qiegħed jagħmel ċertu eżerċizzi imma il-peace xorta ma jonqos, ġifieri jista' jkun qiegħed jonqos b'xi mod. Imma l-peace jibqa' dejjem l-istess. U din hija xi ħaġa li fil-verità għamilta jien ukoll għaliex immur il-ġim, imma għalkemm issa filgħodu ma nistax, imma il-peace jibqa' l-istess. Hija daqsxejn inkwetanti. Ironika. X'jista' wieħed forsi jagħmel? Aħna trabbejna Roberta bil-mentalità illi biex tnaqqas mix-xaħam trid tinżel mill-weight, mill-peace, mill-miżin. Però fil-verità il-ġisem ma jaħdimx hekk eżatt. F'liema sens. Mela jekk aħna nagħmlu ċertu exercises kif tagħmel inti Roberta pereżempju illi fihom tħaddem il-muscles tiegħek, aħna ħanżidu dak li jgħidulu it-toning. It-toning x'inhu? It-toning huwa laħam. Mela aħna il-laħam irridu nżiduh biex anke l-forma tagħna tisbih biex ngħidu hekk, eżempju fil-ħwejjeġ u fil-malja, eċċetera. Issa dan il-laħam ovvjament jiżen bħal kwalunkwe laħam illi aħna nieklu. Allura jekk inti qed trabbi l-laħam, tajjeb, awtomatikament il-miżin jista' jidher li qed jiżdied. Però għalfejn normalment ma jiżdiedx imma jibqa' fejnu jew jinżel. Għax dak il-laħam waħdu diġà ħajjejna naħarqu ix-xaħam. U aħna dak li rridu, illi nżidu il-laħam, jiġifieri il-masil u jonqos ix-xaħam. Allura waqt li fuq il-miżin isek qajt fejn kont bejn wieħed u ieħor, da qed nitkellmu Roberta fuq min ma jkollux ħafna peace esaġerat, nuża dik il-kelma, għax naturalment hemmhekk żgur u alla ħares le il-peace ma jinżilx għax ix-xaħam qiegħed fi kwantità kbira ħafna. Imma għal min diġà ikun qisu bejn overweight u normal weight, dak il-miżin mhux bil-forsi jinbidel wisq. Imma inserraħ moħħ in-nies illi diment illi l-inċis. Ġifieri pereżempju il-qis tal-waist tiegħek, tal-koxox, tajjeb forsi anke tal-hips, ikun nieżel dak huwa sinjal ċar illi inti qiegħda tagħmel il-progress. Allura ħan nagħti dan il-parir illi aktar mill-miżin niffukaw fuq daw il-famużi isien bl-inch tape u bil-ħwejjeġ. Għax dawk kienet indikatur vera tajjeb. Mattejus. Għala xanna fejbi. Mattejus, ma nafx id-dix tara inti. Le, bħalissa le, tuża l-mobile għal-kamera l-lum. Il-kollegi bib tijaj qabdu l-ritrat. Tijaj namel il-half meritin. Dak ilu sentej. Dak ilu sentej, ovvjament ir-ritrat li qed jaraw il-telespettaturi bħalissa, dak kien hemmhekk kont qed nara it-tanil mhux tambaj Malta, għawdex imma t-tanil tal-mewt. Għaliex wara 20 kilometru, hemmhekk kienet fadal xi 2 kilometers. U bażikament kont semmut. U dik kienet maratona Mattejus li għamilta kontra kull parir, ġifieri tagħmluhiex minnaj training, ġiviri da basic li ġimma qabel u għet irrit namila. U ġimma qabel ovvjament dejt immur naqra mixi ovvjament u dakinhar dejt nimpika miegħi nnifsi li fejn bdejt niġri. U għamilt il-ħaf meritin f'satej u 35 jekk nisser żball, li mhux ħażin. Ifhimni, kien hemm pereżempju ħija li xi wasalt għalli ċembirtlu għatlu fejja ta' xin kalli nitlaq miegħu. Għalli le jien diġà ħsilt u kilt. Fimt. Imma ifhimni għarek ħatamlu dat-tip tibdew bil-mod. Dik tallimta Mattejus. Eżatt. U l-ħajja bħal-dejjem ta' jkollok gwida ta' coach. Iġifieri anka f'maratoni pereżempju kemm hu tajb li jkollok sistema ta' training ħalli ġismek idderreħ bil-mod għall-event mhux fil-ħodu kif għamilt inti u jfettilek tiġri 20 kilometru, għadax ħajkollok effetti tajbin u ġidem. Jissaq tinsaqsik xaħġa oħra, ma diġaddis, sarinna l-ħin u għadin jgħidu li biex nalqu fuq il-frott. Ħansaqsilek malar kurzita, għax jim bdejt nikol iktar spiss u bdejt nikol ħafna frott biex ma nikol xinnaf għagġin u għek. U mbagħad qalu li jisma, uħux iż-żejjed frott għax dak fi ħafna zokkor. Bħalla ġin il-frott fih dak li jgħidulu karboidrati. Issa, iktar maħna nkunu bil-qeda fejbien. Inqas għandna bżonn minnhom daw. Fil-waqt li min jagħmel il-maratoni ta' spiss, mhux ta' darba f'mitqamar forsi kif għamilt inti fejbien. Imma min jagħmel dak tip ta' training long distance, eżempju, repetitivament, ikollu bżonn ħafna minn daw il-carbohydrates għall-enerġija.
Imma jekk aħna ħafna ħin bil-qiegħda, le, ma nixżon ħafna minnhom fejn. Il-ftit li nieħdu aħjar noħduhom mill-frott milli mill-laġin għax l-frott jagħtina aktar vitamini u minerali u ġid in ġenerali aktar mill-laġin. Però xorta bħala kwantità sewwa qalulek m'għandek bżonn ħafna. Ġifieri tawk il-parir tajjeb. Però għal min anke bħal Roberta jagħmel ċertu training tal-muscles pereżempju, iktar għandu bżonn jafas fuq dak li jgħidulhom proteini. Mela nsemmu pereżempju għażla ta' ħut, laħam abjad, ftit laħam aħmar, bajt fost l-oħrajn. Il-bilanċ importanti dejjem, u dejjem neħdu parir ta' nutrizzjonisti u dietitian fejn tidħol id-dieta mbagħad. Grazzi ħafna Mattejus tal-li kont magħna. Erġajt il-kumplament tal-ġurnata tajba. Grazzi lil Mattejus hemmhekk dejjem titgħallem xi ftit. Ħadd naqas fil-frott issa wkoll? Issa jkoll inqas il-frott ukoll.